Silenzju fil-bidnija, memorji ta' dik il-ġurnata kera li tibqa' marka sewda fl-istorja ta' pajjiżna. Avveniment li ħal forma ta' silent gathering fil-bidnija fil-post fejn inqatlet il-ġurnalista Daphne Caruana Galizia b'karozza bomba ftit metri l-bogħod mir-residenza tagħha. Preżenti għal dan l-avveniment imtella minn Repubblika, Occupy Justice u manueldelia.com kien hemm it-tliet tfal tagħha, Matthew, Andrew u Paul, bosta qraba oħra u ħbieb li selmu l-memorja tal-ġurnalista fil-qu 6 snin mill-assassinju li xokja pajjiż. Waqt dan l-avveniment fejn preżenti kien hemm ukoll is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Michael Piccinino u l-President tal-Kunsill Ġenerali Mark Antony Sammut, saret pinġija tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia filwaqt li nqraw siltiet mill-blog tagħha bħala messaġġ li għalkemm ilha mejta 6 snin, il-kelma tagħha l-ġustizzja u l-verità tibqa' ħajja u ma taħfer l-ebda inġustizzja. Waqt dan l-avveniment tpoġġew ukoll bosta bukketti ta' fjuri fil-post fejn instabet il-karozza tal-ġurnalista ftit ħin wara id-delitt. Mat-tokki ta' 3 ta' wara nofsinhar meta messaġġ li ntbagħat minn fuq dajsa ftit il-barra mill-Port il-Kbir wassal biex splodit il-bomba li ħasdet ħajjet il-ġurnalista fl-età ta' 53 sena. Bomba li jeżżet nazzjon u ħolqot katastrofi fil-kuruturi ta' Kastilja. Brabta ma' dan il-każ diġà ġew ikkundannati 3 persuni. Vince Muscat magħruf bħala l-Koħħu ingħata sentenza ta' 15-il sena priġunerija wara li fi frar tal-2021 ammetta l-involviment tiegħu. Dan fil-waqt li s-sena li għaddiet l-Aħwa de Giorgio ammettew il-ħtija tagħhom u ġew kundannati 40 sena kull wieħed. Il-każ xorta għadu wieħed miftuħ beraħ u sal-lum għadha ma saritx ġustizzja sħiħa. Bid-dubji jibqgħu kbar, speċjalment dwar min kienu l-imħuħ wara dan l-assassinju.